Sptar ġdid f'Għawdex, Healthcare Center fir-Rabat miftuħ 24 siegħa kuljum, investiment fil-Port tal-Imġarru ċirkewwa, investiment fit-teatri u ċentri kulturali, żieda fil-grant tal-istudenti Għawċin u l-eliminazzjoni tal-vapur Nikolaus. Dawn huma ftit mill-proposti li ħabbar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg quddiem l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex li l-Labor nesih kompletament. Għawdex għandu bżonn konnettività, saħħa, edukazzjoni, kultura, infrastruttura u aktar awtonomija. Dan huwa ħbieb il-viżjoni tagħna ta' Għawdex tagħna. Din hija propju il-viżjoni tagħna ta' kif ser nagħtu nifs ġdid lill-Gżira Għawxija. Għawdex għandu bżonn verament viżjoni ġdida, viżjoni msaħħa, viżjoni minn Għawċi li jifhem il-Għawċin stess. Illum nedejt ftit mill-proposti minn 110 proposti li ser ikonna għal-Gżira Għawċija. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret is-sibt fil-qodu, Alex Borg wiegħed investiment fil-konnettività billi jkabbar u jsaħħaħ il-Port tal-Imġarr u parkeġġ fl-Imġarr li jinkludi postijiet dedikati lil Għawċin b'investiment li jiswa 7 miljun euro. Wieħed ukoll it-tkabbir tal-Port taċ-Ċirkewwa b'investiment fis-South Quay ta' madwar 8 miljuni. Dan apparti żewġ vapuri ġodda. Gvern ġdid nazzjonalista jinvesti f'żewġ vapuri totalment ġodda bejn Malta u Għawdex, wieħed għal passiġġiera u wieħed għal merkanzija. Il-Partit Nazzjonalista jrid li trasport pubbliku f'Għawdex joffri servizz aħjar fully electric. Pinijiet li jaħdmu tajjeb mal-vjaġġi tal-vapuri. Alex Borg tkellem ukoll dwar il-proposti relatati mas-saħħa fosthom sptar ġdid f'Għawdex ta' 400 sodda b'investiment ta' 350 miljun euro. U li ċentru tas-saħħa tar-Rabat ikun miftuħ 24 siegħa kuljum. Hawn saħaq fuq l-importanza li jkun hemm fondi dedikati għal Għawdex u li dan ikun reġjun awtonomu. Illum qegħdin hawnhekk ukoll biex anke fuq dan il-punt nuru bil-mod ta' kif aħna l-Għawdex ser nagħtuh iktar awtonomija, iktar sens ta' saħħa u poter lill-Għawċin għaliex fl-aħħar mill-aħħar jekk ma jkunux jafu kif jindirizzaw l-isfidi tagħhom l-Għawċin stess, ma jkun jaf kif għandu jindirizza l-isfidi tagħhom. U għalhekk gvern ġdid nazzjonalista jassigura illi Għawdex tingħata status ta' reġjun fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna, fil-Kostituzzjoni ta' Malta, l-ogħla liġi tal-pajjiż, sabiex nassiguraw illi dan l-istatus anke jagħti opportunità u lok fejn Għawdex jista' jitteppja f'aktar fondi Ewropej illi hawn madwar l-Ewropa. Il-Partit Nazzjonalista jinvesti wkoll fis-settur tal-arti u l-kultura. Illum qed nikkommetti illi gvern ġdid nazzjonalista jikkommetti ruħu li jagħti fond Għawċi ta' 9 miljuni għat-teatri u għaċ-ċentri kulturali tal-Gżira Għawċija. Kellem ukoll dwar l-investiment tant meħtieġ fil-breakwater ta' Marsalforn u kif gvern ġdid nazzjonalista ma jħallix din il-proposta fuq l-iskaffa. Dan flimkien ma' investiment fuq 150 km ta' toroq ġodda f'5 snin. Il-Partit Nazzjonalista jintrabat l-grant tal-istudenti Għawċin jola għal 400 euro fix-xahar. Dan flimkien ma' fond ta' ċentri taż-żgħażagħ u teatri. Għax il-Partit Nazzjonalista huwa partit inklusiv, se jkun hemm estensjoni fl-iskola f'Tasannat b'investiment ta' 8 miljun euro għal persuni b'diżabilità.